57 pajjiż jipparteċipaw, 300 ġurnalist reġistrati, iżda ċensura totali mill-Partit Nazzjonalista fuq l-akbar konferenza ministerjali li qatt saret f'Malta. Għall-ewwel darba mill-invażjoni Russa fl-Ukrajna, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov daħal fl-Ewropa propju f'Malta għas-summit tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE. U għall-ewwel darba wkoll f'Malta u fl-qamar Prim Ministru Robert Abela f'Kastilja, is-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken li wkoll ġie f'pajjiżna għal dan is-summit fiċ-ċentru tad-diskussjoni is-suġġett jaħraq tal-gwerra fl-Ukrajna u kwistjonijiet oħra li affettwaw il-paċi u s-sigurtà fid-dinja. B'Malta permezz tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg bħalissa iċ-Chairperson tal-OSCE. Għajnejn id-dinja kollha kienu fuq Malta u l-ftehim storiku li ntlaħaq bis-saħħa tal-preżenza Maltija. Iżda il-Partit Nazzjonalista bil-medja tiegħu għażel li jinjora għal kollox dan is-summit prestiġjuż. Bil-kontra tal-medja kollha l-oħra f'pajjiżna, il-ġurnalisti tal-Partit Nazzjonalista laqqas biss attendew għas-summit fl-ebda ħin tiegħu u filwaqt li l-gazzetti lokali kollha iddedikaw il-faċċati tagħhom għall-eżitu finali ta' din il-laqgħa ministerjali, in-nazzjon għażel differenti, ċensura. One News jinsab infurmat li din kienet deċiżjoni konxja li ttieħdet ġimgħat ilu mill-fazzjoni estremista fih dan il-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li ħsieb kien li jnaqsu kemm jifilħu l-avveniment prestiġjuż li seħħ f'pajjiżna għaliex minnu nnifsu jitfa' dawl fuq rispett li pajjiżna u l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela igawdu fix-xena internazzjonali u d-dim summit tant importanti għad-dinja u għal Malta, il-Partit Nazzjonalista għażel li jkun bħas-soltu negattiv biss.